Il-Kuntistabli Adrian McKay stazzjonat ma' Rapid Intervention Unit huwa l-uffiċjal tal-Pulizija tas-Sena huwa ġie rikonoxxut għad-dedikazzjoni u l-impenn tiegħu għas-sigurtà li jestendu lil hinn mill-konfini tas-sigħat tax-xogħol tiegħu. Fi stqarrija tal-Pulizija ngħad kif permezz tal-ħiliet investigattivi u determinazzjoni il-Kuntistabli McKay solva b'suċċess bosta każijiet. Wieħed minnhom kien hit and run fejn tajret persuna u minn tajjara baqa' sejjer u jien kont għaddej bil-vettura tiegħi u waqaft lill-persuna ftit iktar il qudiem irnexxieli naqbadha. U kien hemm każ ieħor fuq vetturi misruqin li kont naf bihom, ġifier konna nafu bihom konna tinfittxuhom, insertajt vettura minnhom qudiemi waqt li ma kontx xogħol. U ovvjament ħdimt u arrestajna xi nies, tresqu nies il-qorti, il-vetturi ġew rekuperati lura. Adrian McKay daħal fil-korp tal-Pulizija 19-il sena ilu, 18-il sena u nofs minnhom mal-Mobile Squad li llum magħrufa bħala Rapid Intervention Unit. Spjega kif ġurnata tipika ta' uffiċjal mal-Arajju tibda fil-kumpless tal-Pulizija f'Takandja. Nieħdu l-affarijiet mill-armerija, neħdu karozza u kulħadd jibda fuq ir-ronda tiegħu bl-erja partikolari, kulħadd ikollu erja mqasma madwar Malta għax inkunu diversi karozzi. U nibdew bir-rondi tagħna. Il-Kuntistabli McKay spjega kif b'rondi kontinwi madwar il-pajjiż kollu il-Pulizija tal-Arajju għandhom fost l-anijiet tagħhom li jipprevjenu reati kriminali u jassistu wkoll taqsimiet oħra tal-korp. Għall-Kuntistabli McKay l-akbar sodisfazzjon fix-xogħol tiegħu huwa meta jkun ta' għajnuna għan-nies. Sodisfazzjon li salva ħajja. Kelli każ li sentejlu salvajna ħajja, kien hemm persuna tifga. U jenu l-kollega tiegħi irnexxielna nsalvawha. Il-Kuntistabli McKay ngħata l-ogħla rikonoxximent waqt ċerimonja tal-għoti tal-premjijiet tal-Korp tal-Pulizija mill-Ministru għall-Interni Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri flimkien mal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà. Matul iċ-ċerimonja ġew rikonoxxuti l-membri tal-Korp tal-Pulizija li distingwew ruhom b'mod eċċezzjonali fil-qadi ta' dmirijithom matul is-sena li għaddiet.